Trevor, qabel li beda jikteb, kien ħob jaqra. Trevor dejjem jgħid illi huwa midjun ħafna lill-missieru. Għax missieru kellu librerija mżewqa ħafna u tajba ħafna. Missier kellu dal-poster tal-politika kien qed jagħmlu. U ta' Trevor sab karta bil-versi u bedi kkopja l-littri mingħajr ma jaf x'inhu jagħmel l-ispazju fejn irid joqgħod l-ispazju. L-ewwel memorji li niftakar naħseb kellu xi 7-8 snin disa. Kien ktieb ħafna poeżija anke fuq Santa Caterina. U allura sort of Sajdon li kien miżżurri wkoll kien iħeġġu jagħmlu dan. Il-ħajra il-ġibda, iktar mill-ħajra il-ġibda lejn l-istejjer lejn kidba, naħseb kienet frott tal-ambjent li jiena trabbejt fih. L-ewwel kidba li kiteb, naħseb kienet Konċetto Marinton. Kitibhom lejn il-form 4 or 5, forsi kellu 14-15-il sena. U xi ftit dew żewġ karattri sa daħlu fil-letteratura Maltija u fid-djar tal-Maltin. Naħseb jekk issemmi Konċetto Marinton, kulħadd xi darba jew oħra sema bihom. Dakon ktibthom kelli xi 15-il sena naħseb. Niftakar kont fil-vaganzi tas-sajf bejn il-form 4 u l-form 5. Ktibthom dak iż-żmien. U mbagħad kont żidt iktar magħhom meta kbirt imma l-biċċa l-kbira minnhom. Ktibthom kont dik il-ħabta. Erba kien hemm konkors tal-poeżiji. U daħal għaliha. It-tiċer li kien jagħmlu ġittini u ġi l-ewwel u ġittini. Xi ħaġa forsi n-nies ma jafux li Trevor Zarr huwa l-kittib tal-Miliet. Naħseb huwa l-aktar kittib Malti li għandu xogħlijiet imdawrin fuq il-Miliet. Ispirani fl-immaġinazzjoni. Kif jirnexxilu jsawwar l-istejjer, l-istejjer qosra tiegħu, il-novelli. Meta ktib il-lestih, ikun għadu jiġifier l-ewwel abbozz daqs ukoll lest għadu. Prototip. Nħobb nagħmel xi erba' kopji, ħames kopji u sitta tax-xogħol tiegħu u nagħtihom lill-ħbib tiegħi. Għandi sett ta' ħbieb jiena li jħobbu jaqraw ħafna. Allura jien għandi fiduċja fl-opinjoni tagħhom. U nagħtihomlhom biex jaqraw. U l-feedback tagħhom qed ikasa ħafna. Kull meta jkteb xi ħaġa. Specialment il-novelli qosra li huma ġeneru li jinteressaw ħafna lili, dejjem jibgħathom li. Jkun hemm xi affarijiet li ngħidlu Trev dawn huma naqreb se niżejjed. All-ewwel jgħidlu le speċi dan, imma mbagħad meta toħroġ il-verżjoni vera, ninduna li xi naqra jkun ħamm minn dak li għatlu jien. Aħna kittieba naqsmu ħafna xogħol u għallimni li nieħu kritika. Il-kritika hija importanti, meta tkun qed tikteb għax tal-mek tikber, tgħid tjalilek innifsek. Interessanti, b'eżempju għandu xi kotba ta' tfal li ħareġ ibda minnhom paroli żveljarin u kotba oħra li daw ġew tested fuq tfal tiegħi. Ġifier daw qabel ġew pubblikati qabel ma rant il-pubblikatur. Kont noħodhom id-dar jiena, naqrom it-tfal tiegħi għax kont imdorrim qabel joqogħdu tfal noqogħdu naqraw. Mbagħad kien ikun irid ir-reazzjoni tat-tfal tiegħi. Trevor iħobb jesperimenta. Il-kitba tiegħu hija avventura. X'jiġifieri? Jiġifieri li jinfluwenza ħafna ruħu minn dak li għaddej minnu. U skont ma jkun għaddej minnu, jikteb. Inħobb niġri minn ġeneral ieħor biex dejjem qed nesperimenta xi ħaġa ġdida. Trevor għandu poeżija jisimha il-papa x'tara mobile fuq żveljarin. U ta' kien xi seba' mhux taf għaliex qaluli għalfejn ma tħajx Trevor jikteb issa il-papa għandu Facebook. Mela, fis-seba' mhux taf għaliex hija, jiena ddeċidejt li b'ċajt tat-tfal tiegħi mingħajr ma ngħidilhom nibgħat email Trevor. Trevor, iktib li poeżija, il-papa għandu Facebook. Fil-ħtax ta' bil-lejl jibgħat li email bil-poeżija lesta bl-illustration u poeżija ġifier rrimata. Trevor kien inħossu jien li fil-kitba tiegħu għamel dik l-avventura ma sax jagħmel meta kien żgħir. Jew li ma ridx jagħmel meta kien żgħir. Għandha bil-maqlub. Il-kitba tagħtu żvok għal dik l-avventura forsi li meta kien żgħir ma laħax jagħmel. Allura l-kitba tiegħu jirriflettu l-ħajtu u l-fażijiet differenti ta' ħajtu. Ovvjament jekk qed jikteb fuq jinna fuq tfal ħajftakar fil-mawdi ta' tfulitu, imma kollha hemm il-memorja, il-memorji tiegħu. Qed tikteb fuqek stess inti. Anke bla ma taf.
Et-tikta fil-qafret li tħobja u li ma tħobxja li deqqu kifet ftitilu. Xi drabi tagħmilha b'mod konxju huma? Il-karattri ta' kunċettu mal-intun. Iż-żejtun fejn trabbejna aħna. Kien hemm dal-ġiex karattri, ma ma kinux hekk. Kienu tnejn min nies veru jqogħdu flimkien, tnejn min nies li jaħwa differenti ħafna anke fil-karattru. Ma kienux jagħmlu l-buzzulotti li hemm miktubi fil-ktieb tagħhom. Il-karattru ħafna drabi huwa ħafna karattri differenti. Imma miġburin f'daqqa. Allura jekk tkun ta' fil-Trevor, tkun taf taqra l-kotba tiegħu jien naqra between the lines u nkun naf fuq min qiegħed jgħid. Kunċett Marton bnejt ukollu fuq ħafna rakkonti li qed tgħidli n-nanna tiegħi. Ma jfissirx li kunċett Marton kien jeżistu veru bħala kunċett u bħala Marinton, imma kien hemm ħafna kunċettijiet u ħafna Marintonijiet. Li fuq għana bnejt il-karattri tiegħi. Fuq Rempuċu f'Belt il-Ġabon. Issa, f'din l-avventura li hija fittizja, hemm personaġġi. Illi dal-personaġġi huma politiċi. Dak iż-żmien il-politika kienet taħraq ħafna u derru li joħloq dal-personaġġi li għandhom xebħ ma' ċertu personaġġi fil-politika. Fija ħafna affarijiet it-tfal mhux jifhmuhom, imma hemm element biżejjed biex it-tfal jieħdu gost xorta. Imma l-kbar sindraw b'affarijiet il-tfal ma tantx jindraw bihom. Anki ċertu lob bil-kliem illi fihom, it-tfal ma jaħduhx dejjem dak il-lob bil-kliem. Imma jekk jaqra xi ħadd kbir sindra bihom, allura il-ktieb ikollu funzjoni iktar wiesa. Mill-bidu net Trevor kien irid ipinġi xi ħaġa fit-kotba tiegħu. Darbu rejtu l-ktieb The Hungry Caterpillar, dun ktieb klassik fil-lettura Ingliża għat-tfal u kien kollu mamul minn papier maché u kollaġ imwaħħal. Kif raħi ġennen Trevor, jumejn wara ġida u bida jesperimenta b'dal-ġeneru ta' illustrazzjoni, ġifri juża l-kollaġ. Minn hemmhekk ovvjament daħħala fil-computer, bil-Photoshop u ġera bil-ħafna aktar mill-illustration tal-Hungry Caterpillar. Għalhekk sfortunatament. Illi dejjem jassoċjaw mal-kitba tat-tfal biss. Forsi dan l-għaliex, l-arrejja tal-Malti kienu ktar it-tfal mill-adulti. L-mont ta' kotba tat-tfal huwa kbir, allura ċerta nies jassoċjaw lil-Trevor mal-kotba tat-tfal. Għandu illustrazzjonijiet sbieħ ħafna li dak kollha jgħin biex ipoġġuh jishom bħala kittieb tat-tfal. L-opinjoni tiegħi. L-ħafna mill-kotba bil-Malti nużaw biex naqrawhom it-tfal. Allura jekk għad ixtri ktieb nixtri ta' traverżara għat-tfal tiegħi. Bħala perżentaġġ għandek iktar jaqraw it-tfal milli jaqraw il-kbar, ara x'jiġri. Mela kellna lil tifel u tifla. Li dawn meta kienu tfal kienu jaqraw kotba tiegħi. Kibru, saru xebbiet u ġuvintu, saru l-riġul u nisa. Ma bawx jaqraw iktar, ara x'jiġri. Għalhom traverżara għal kittieb li kienu jaqraw fit-tfulithom. Ma qrawx ix-xogħol tal-kbar tiegħi u r-raġun naħseb hija dik. Kodba u konna għaram qarbin, bħal tanna n-neġunu veffa, illi jindem dir-rabja, għax Trevor Zara sara assoċjat ma' dil-bire ktib, tanna n-neġunu veffa li u għaktib tajjeb, imma huwa kidbu bazikament biex juri il-lingwa Maltija, għax din id-dajem, kif id-daħl ġo sfida jitħol għalija. Da' rituri li fil-lingwa Maltija tista' tikteb dak il-ġeneru ta' ktib li għon qaram qareb, fl-istess ħin ma tkunx vulgari. Ħafna nies jaħsbu li din l-imbirika ta' Nanna Ġenoveffa kienet xi waħda minnha nittana assolutament mhux veru. Jiena nanniet in-nisa nanniet waħda ma nafix. Mietet fil-gwerra qabel tutti li kienet jgħidu kienet stramba u bisbetka ħafna. Ma nafx ma nistax ngħid milli nisma'hom jgħidu. In-nanna l-oħra li nafsha kienet qaddisa timxi fl-art. Jifieri it-tnejn ma kellhomx jaqsmu xejn ma' Nanna Ġenoveffa. Kun minn żgħir li jgħidu ħafna mill-ħbieb tiegħu. Huwa illi Nanna Ġenoveffa huwa miktub minn raġel. Ġifieri sexual fantasies, sex life li hemm fin-Nanna Ġenoveffa mhuwiex il-fantażiji tan-nisa, huwa ktieb hemm karattru femminili imma li huwa miktub minn id ta' raġel. Trevor naħseb kien l-ewwel wieħed li beda jikteb b'mod dak li ngħidulu spint. Ma bedix jiddejja. Idaħħal ċertu element b'mod iktar
مفتوح من كتب أخرى. كل أول كتب لي بدأ يسمي الجيز ووفريت هوموسيسواليتا. و أتما بزا أتما بزا اللي أنك يتكلم فوق الهوموسيسوالي فوق الهوموسيسوالي أتما بزا إما دي يمزمو نرحنا دي فينا جفري ما يجتفيت موتس اس اس بليجتو إما يخنتي اليوم ċaħat jikun għara for esempio il-ktib ta' Nanna Genoveffa jew ġira il-play minn wara żib li tal-aħħar kif qed tikteb fuqek ngħidlu eskużi qed tgħidlek tara x'inti ma tafx iktib qabel. Inti issa skoprejthom ma jien li ktebek jiena mill-bidu tas-sebgħinijiet. U allura naħseb wara l-umoriżmu tiegħu fl-aħħar mill-aħħar li kien qed ifittex huwa u li jibdil liftit qalbi u jgħid nisma' ħares jista' jkun il-ħajja nistgħu narawha b'mod differenti. Titqis li Trevor meta kien qiegħed jispiċċa l-college mitet ommi. Trevor fl-aqwa tiegħu mitetlu l-mara, naħseb. M'hemmx mill-tgħaddi iktar mis-sabiħ għal ikrah daqshekk malajr fil-ħajja. U allura iva dawn naħseb li jirriflettu fil-kotba ta' Trevor. Trevor joħu pjaċir jitħaq. Però fl-aħħar hemm dik it-tniejda. Fil-kitba tiegħu l-umoriżmu. Jiġi bla manfittxu ħafna drabi. Imma, jiena nemmen ħafna etta bosta drabi din. Li taħt kull daħ kemm weġa. Wara li mitetlu l-mara. Għalli żen iktar ktieb fuq sella. Qatlu Tref. Ma diex naqra kmini, qatlu għadek. Ma ddejx minn dak il-perjodu. Għalli kma nikbux issa ma nikbu qatt. Għalli għax life has to move on. Stella jinu mandu. Skontu mandu lebda valur letterarju u żaħbis bħala terapija għalih kif meta Stella waqaf jikteb. Eħe, dak ktibtu ftit xhur wara li mitet il-mara tiegħi u għamiltu b'tislima lila. Interessanti ħafna li fi ktieb li kitbu ħafna qabel Stella kienet marida meta jaqgħod ċpar. Trevor kiteb data li tfal jgħaddu miċpar u jiġu f'ħajja oħra. Għadkoll qed infittex xi dati biex nara tfal kif għaddew miċpar u kelli bżonn naħdem xi dati. Għad ħana nagħmilhom għaddew fil-birthday tiegħi 16 ta' Diċembru. Għad lemma 16 qed tirku qalep il-ħin qed mela nagħmilhom 17 ta' Diċembru, issu xi satajn wara. U l-mara tiegħek mietet. Fil-preċiż dak il-ħin, kważi dak il-ħin ftit minuti l-awwel hemm. U fi 17 ta' Diċembru. Imma toqgħod isan kif ċirkostanza tixbaħ għax it-tfal għaddew miċpar u sabruhom f'time continuum spazju ieħor. L-ewwel darba li saret kont is-Sur Mast. Kien id-dirġija Carmen Wakulina. Kien proġett verament sabiħ u ntlaqa tajjeb minn nies ħafna iżjed milli stennejna. Xogħol li kien id-direttur ta' dan l-adattament kif ukoll għamilt l-adattament tal-novella li kiteb Trevor. Inti fi ktieb inti tista' toqgħod tagħmel deskrizzjoni, tista' tagħmel ħafna flashbacks mingħajr problemi ta' xejn filli qed titkellem paragraf illum u tgħid 10 snin qabel. Mentri fuq il-palk dik il-ħaġa mhux daqshekk faċli. Naħseb mill-punto di vista ta' spettaklu ta' sorpriża, hekk jisni bdejt nilab anki nilab logħba jiena mal-ispettaturi, ġifieri qatt ma se jkunu jafu minn minnhom dawn it-tlet atturi ser ikun il-Genoveffa fil-kapitlu li jmiss. Fil-perjodu tar-rehearsals, l-attur jibda dan il-proċess illi jersaq lejn il-personaġġ u jressaq il-personaġġ leħ sakemm isiru ħaġa waħda mbagħad quddiem l-udjenza jidher il-personaġġ. Herbert the kid in Makbar! Ikolli nammetti li konna ngħidu xi ftit għall-Megi u dakinhar fimna għaliex l-Ingliż irnexxilhom ikabbru mperu. Put your clothes on and hurry back to the schoolyard. I will deal with you later. Drop it. Off! Off! Oh.
ħaġu. Għal kull kapitlu dejjem kenna jew props deħlin f'amara differenti. U deċidejt li flok ikun nagħmel blackout, anke biex ma jkollix ħafna blackouts. Illi l-blackouts nagħmilhom. Allura l-backstage kru li bistom u tal-fattigi, bħalli kikum mal-fattigi fid-dar li kienet tgħix fiha il-Ġenoveffa. Inti meta taqra ktieb ta' Trevor il-personaġġi tarhom joħorġu mill-ktieb u jgħixu. Però hemmhekk għandek il-fantasija u tista' tagħmel li trid. Kollu tortijaku ta' dik il-aħbara użarja, għax kiku jint madom ċantommok u ġibt l-bajtu l-irkotta kif għatlek, kiku jinkot namel kollox bil-kalma u kif suppost. Dawk li njokki tista' ddaħħalhom f'sormok waħda waħda. Jintilha fuq il-bejt, nieħor biċċa ħobż biż-żejt u t-tadam, il-bott minn wiċċek u mill-gardija. Il-kitba ta' Trevor hija magħrufa ma' ħafna nies. Ġifieri hemm numru konsiderevoli naħseb ta' nies li Trevor jafuh, però naħseb kien hemm numru konsiderevoli ieħor li kienu interessati biex jaraw in-nanna Ġenoveffa fit-teatru x'sa tkun, ġifieri kien hemm dik l-aspettativa. Ġenoveffa se jiġi stampat in-Norveġja bin-Norveġiż. Irnexxielna nsibu pubblikatur illi diġà kien maqlub bl-Ingliż. Stampajnih bl-Ingliż imma Malta. Imma Malta. Li dak kellna xi ħadd il-Norveġi li qrah u tant oġbu illi seha qilbu għan-Norveġiż u diġà sibna publisher u diġà bat il-kuntratt, iffirmat l-est, ġifieri se jkun stampat in-Norveġja wkoll. Nanna Ġenoveffa ġifieri ħadd titla' n-Norveġja.